Christian illum it is omnab dik l-atmosfera maktar tarat ħaj għajem niktar. Ramona setup għawek. Għabib tijaj. Għajġbun. Mela, ramona setup. Dan ifisser li għanna blind date jista' jkun jew. Ux, hekk insejħu l-aħna blind date. U ħanibdew bl-ewwel personalità li għandha s-sorpriża. Tafu li kulħadd għandu xi ħaġa sabiħa. Sabiħa, sabiħa qed ngħid. L-qamijaj li l-kur Antonella Vassallo! Kwit la mill-liek! Le, għandek xalta, weja, weja! Tink wetaj, ma jeta, tink wetaj, weja! Kontrol freak, ta' vera, ma nafdakomx! Ma tafdanix! Ma nafdakomx! Għadda, kedinna ma somma! Le, fit-tajjeb, weja! Eġe, xaġa tali kela! Isma, ekku, għax insa ta' t-murti kol, ġili kellek blind date, darba saqsejtek! Eh, kellek blind date! Ma tantx marreċi. Le, tajjeb. Eh, tajba kienet toj, mela mux jgħu. Għan il-tawn bat. Eh, eh. Le, ma di ma ndix taqsam, ta' biex ma naħsax. Li għamma blind date imma għamilna di l-atmosfera. Nisol bok tilbes il-blindfold minn ġdijt, jek jgħu xbok għalix l-ewel u kol. Bil-kontra, bil-kontra, bil-kontra. Kollu bil-kontra namel jien. Ma importax, nafxie ġifiri jien. Mela. Għan il-qat. Għaxanna xaħġa ħaddu xaħġa. Alright, Eviva, għan il-qawli l-Eviva l-Ibsita. Tajba. Għanna plat ħireċ is-sissa, sħun sħun minn għanti x-xef, tal-għu vera jifuħ, għax qabbad nġu ħawjien. Għanna jra. Nistan xommu għabel. Għaxxommu. Nistan xommu. U ħaddu u kol. Xaħġa l-tista t-kola jinti, għalek ġifiri, għak ta' ġifiri. U nil-qaw il-plat tana. Ok, bil-modu għatna, kolli dejk, jisa, hej. Voilà. Il-prezentazzjoni b'kollu xew. Ej, saħej. Da mhux għalik, għamel Antonella, sorry, eh? Issa Antonella. Mela. Ix nagħmel issa. Issa ibqa' hekk, ibqa' hekk. All right, ħanitibak. Da furketta u sikkina. Le, l inti ġust iftaħħar hekk ħanitibak. Da xom riħa ta' salsa. Ux. Mela, bil-mod. Għada ġej l-aeroplan. One, two. Tomma ta' basiliko. Kus jifakri? Naħseb għagġin, kapelletti daw. Orekjetti. Orekjetti, u daw. Orekjetti, ma xejlu. Le, ħanti koħra, ħanti koħra. Billi iddu għom bis, ma sax tinduna kif il-umma. Ħanti koħra. Rok, inti għandek il-fowt tija. X'taħseb? Ħanti kissa xi ħaġa oħra. Ifimni, sar ħafna mhuwiex għal dente. Għaxilu naqra, jħasra. Tortana. Tortija jdak. Ma għandi? Eżuċinu. Ma fiċi fakri kek dal plat? Plattaġin. Da partikolari? Da partikolari, mux plattaġin. Da laġin bil-baziliko? Eh. Għalla, sekonda. Fiċi fakri? Da skin kil taġin. Mandiġ dubju. Ma nax, xie fakri. Mela, ħana jinek daqxie jizajda, mela. ħalli nħiħla daqxie il-blindfold. All right? Okay. All right, nħiħja. All right. Għara, ħares li il-prezentazzjoni u forsi li ġerokko. U forsi li il... Il-fjura. Il-fjura? Mxem ġofija. Xem? Iftaħ, għara, iftaħ. Għanna għara sew. Nista' niftaħ? Hemmen, iftaħ. Kxiri. Jobs. Jobs tal-Malti. Li biex tal-Malti, ma? Le, xini mela? Italjana, jisa. Xaġa italjana, x-italjan di ġivi xaġa. Mux bina ċessarjament, mela l-Malti ma jamlux ta' italjani, jew ċaffari jiddaw. Diskop ta' kollox xinu. Diskop u għal-ħobs u għal-ġini u għal-sarjament. Imma dina unek, si post fakrek xaħat. Mina mirulek, ejja dal-ġini. Mina mirulek. Laske mandini si sajru li jina, għek fil-program jieġu ħafna. Eħe, t-saħjer. Memem xaħat principali, jek per eżempju. Xaħat principali li sajjar laġin. Ma nafx ta. Nil-qaw maħna. Ma fxie restorant. Le. Xaħat li jil-fa. Għandek, għaddisaw, nu. Dan laġin partikolari. Fiċi fakri, kajja tal-axħar. Nimma, Inna, da skrimi darba kil taġin ħawattuni. Imma huwa għal min sajru dan jew għaxu. Għalik, sajru. Minu għamlu għalija. Speċifikament għalik. Oġ, bok għan nibdew jek l-ewwel nif. Iva tajjeb ħafna. Imsajja nara. Imma dik tortana ġdew imni. Imma tuma tajjeb ħafna. Għalik fikċina, tistenna. Ġibla ġin, bil-fors ħat. Ma jistax niftakar ta' vera. Innaf. Tajdu li għaddisaw.
Nejdu li għajdlu għad, għajdlu inti, għajdlu għad disawn. Għad disawn, għad disawn, għad diħdeja. Għad diħdeja. Mi? Il-mistide, nara, ħana raw minu. Ibqa ħieres. Li kull mija kull jum da. Ma tajtux. Imma l-ġon tijak kull jum mija. Għajdu għajdu memx bitċaħobx, memx bitċaħobx. Imma le. Ħan għajdu kom xaġ, kiku neċaġa bil-wok, xaġa komplikata. U għek najt iva, ma ġon tantu kapħaċi jgħamel diversi ikliet li jina jibbella ħni. Probabilment kiku kelli il-herbs, u għek naħt kelli dan, imma iktar kont forsi nagħmel il-wan plaq jew il-herbal tea, by the way. Ikolli xi herbal tea kieku. Però tajjeb illi ngħidu li ovvjament hawnhekk m'għandix kċina, John rid tilesti il-platt mid-dar. U ġibih, ġifieri ovvjament. Thank you, John, thank you. After date night, Dej, onestament, dejt nejt, imma da xaħat stidinni għalli kella għandu, forsi ma tanġo ġobni jew. Stidintu għin. Xaħat illi xef u rriti. Imma li kella, li kella loġ, la ġin. Għalli, imma smajta, da kattu. Forsu xilu. Għalla kemmin. Ekku. Kif il-għajtu għuntu ġonna? Ġonna l-lum sal-parti fil-programmu. Ekku, vera, le, vera, vera, ma noqċ minn ajru għanzi jena. Jina, uġon kombinazzjoni aktar ċampiltlu ħabba biex namillu intervista. Għajna, n-nġaġi għabel-program. Darba ġejt attivita l-organizza jena. Last Friday of the month, you ecco, very simple to be there. Ara, jina ma nafx ti xedda xi ħaġa oħra wkoll, però kif inhi taħdem Antonella on a daily basis. Dili għandik hekk. Kif narawha taqbżilha kif? Issa inti għandek l-opportunità. Ara, jiġi qaltilkom illi she's a control freak. Control freak, ajja. Jiena naħseb illum wara kemm. Twin ġimata xa disa ġimata. Għaddew għafna u din fjannaru, issa għaddew tletxu. Drajt kif taħdemi. Tkellem ix fil-ħodu ma li titħol, ti għaxan s-setilja, ferra għans li beda l-program. Bat l-bidel, għazi. Kapaċi, t-mexxi l-program ġifiri, t-addatta l-ħin. U għajt il-verita, għem xaħġa li d-dekk ta' mela forsi, issa najdula biex għall-ħjar, ta' d-dema. Għal-jom xinżaw, ġon. Għall-ħjar, għall-ħjar. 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 Persuna very open li kittini parir, għanzi ti najdu, isma, xħan għamel emmek. Per esempio, nammetti li jina Facebook mux ħabibti għajxejn. U tal-lim ħafna minn għanġon, għalix. Naraw il-ritratti, najdu din, it-tallaw xew, imma jina ħafna ġifiri oħra, per esempio, jina fil-ħodni jidom 5 minutes għabel li rridkom stand by l-esti. U jibqaw mwaħħal mal-bank tal-ċina. Għabes sekondi. U jistor din jiftaħu jgħala. Imma mbaħt jina namel, per esempio, nittawa l-tapit, hemm xi ħaġa, xi farka, nar il-cushions ma poġġew li xfuq li jkunu eżin flaffjati, l-istiġiet għedin fritti. Il-mejda nimsaħajiet. Ħafna dettalli li twittati każ. Jekk il-mejda baqa' nadifa, jekk xaħat fetta. U tidher fuq television, xaħat għamil tazza fuq. Oġ, bitek is-sorpriża tagħna. Ħafna ġbitni, ħafna. Vera taħ kull jum, ma ġija mill-la sorpriża ħelbu. Jina nafdaħ ħafna li ġon. Tax nishtiq sa' għantom taħdmu kull jum flimkien. Tabdu messaċ il xulxin. Oh, ħani, t-rigla ta' xulxin tal-ħin li t-għattaw flimkien, għax għattaw ħafna ħin flimkien. ħafna, ħafna. ħafna, minn ħajibda. Ibdin, tibdin ti. Ok, ġon, ħagġa ħad pieċin ħafna li sirt nafek aktar. Kifat li ġiġa tal-limt ħafna minnek. Nosserva u tal-limt u koll ħafna dwar il-herbs u t-impressjonani il-time management tijak kif jirni xielek, t-studja, għadek tamel l-eżamijiet, l-ħaq ma l-familja, t-ġi għal-program, jieni wara n-natfu il-taġnijiet, jaxsel miħaj u jixxotta miħaj. Ġifi dik napprezza ħafna, mux sempliciment spiċċa l-program u bye-bye. Vera, uħus il-program jisu tijaw, onestament. Jina li għak kienet esperienza ġdida, li jina minix ħadem fuq il-television, jew għalkemm dert f'diversi programmi, però ħadd gost ħafna l-esperjenza li għandha, kif kapaċi tmexxi programm, tikkontrolla n-nies bil-forz. Ejtu għandna familja, naħdem bħala team. Sense of humor. Tajjeb, jiena nawguralkom, tħalt fit-television imma fil-verità, but dajox bok ix-xogħol u jisek tkun trajtu. Li ma femux ħafna minn nies illi meta mort hemmhekk ħasbuni xef.
Fi realtà jina minix chef, jina nħobb għandi passjoni għal ikel. Jina by profession, I'm a marketing management consultant. Jifiri, my specialty is marketing. Ma l-ikel huwa. Però l-ikel huwa passjoni, tiegħi jifiri. U naf fuq l-ikel, mhux sempliċiment kif iż-insajjar, ma tkun taf, per eżempju, l-orekkijiet hemm fejn ġejjin li jintuża magħhom. Sorpriża ħelwa, ma sorpriża ħelwa kienet għax inkwetat, ta? Ma nafx ħasbet li ġibnila, kwetat. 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 Thank you.